Ebda każ ġdid ta' coronavirus f'Malta. Dan hekk kif it-tliet persuni li għadhom qed jinżammu fi kwarantina fl-Isptar Mater Dei fosthom tifla ta' 12-il sena jinsabu fi stat ta' saħħa tajba. Intant minn informazzjoni li kiseb Net News jidher li t-testijiet kollha għal coronavirus li saru bejn is-Sibt u l-Ħadd irriżultaw fin-negattiv. Dan hekk kif s'issa saru 525 test. U fid-dawl tal-każi ta' COVID-19 li qegħdin dejjem jiżdiedu fil-pajjiż ġar tagħna l-Italja, hemm bżonn li l-Gvern iwaqqaf it-titjiriet li ġejjin mit-tramuntana tal-Italja. Jekk dan ma jsirx se jittieħdu l-miżuri li hemm bżonn sabiex jiġu salvagwardjati l-ħaddiema u l-pubbliku. Dan saħqitu l-Assoċjazzjoni Medika Maltija wara li l-Gvern Taljan iddikjar li r-Reġjun tal-Lombardija flimkien ma' 14 il-provinċja oħra fit-Tramuntana Taljana huma żona ta' kwarantina. Il-mam saħqet li l-ewwel 3 każijiet f'Malta huma riżultat ta' familja li vjaġġat lejn it-Tramuntana Taljana minkejja l-awtoritajiet taw il-parir sabiex dan ma jsirx. Il-konsulenti fid-Dipartiment tal-Mediċina fih dan l-Isptar Mater Dei flimkien mal-unions apparti l-MHRA ilhom jitolbu lill-Gvern sabiex iwaqqfu t-titjiriet minn żoni taħt kwarantina ġimgħa sħiħa, talba li s'issa waqgħet fuq widnejn torox. Il-mam talbet lill-Gvern sabiex iwaqqaf dawn it-titjiriet minnu fih u jordna kwarantina mandatorja b'effett immedjat lil dawk kollha li ġejjin minn bliet oħra Taljani. Tul il-jum tal-ħadd il-vjaġġi xorta issoktaw fejn fosthom ftit qabel it-tokki ta' nofsinhar wasal vjaġġ minn Bergamo. Madankollu minn filmati esklusivi li kiseb Net News jidher li dan l-ajruplan wasal pajjiżna vojt. Iżda kif telaq lura madwar 3 kwarti wara jista' jagħti l-każ ix-xenarju kien differenti e kif deru xi passiġġieri tilajn abbord. Fost it-titjiriet l-oħra tul il-ġurnata tal-ħadd kien hemm ukoll waslit minn Milan, Ruma, Treviso u viċeversa. Dawn it-titjiriet baqgħu jassu f'pajjiżna qisu xejn mhu xejn, filwaqt li ġirien tagħna jinsabu f'xifer ta' kriżi, b'numru kbir ta' nies jippruvaw joħorġu mill-Lombardija lejn in-nofsinhar tal-Ewropa. Filwaqt li l-Gvern għadu deċiż li ma jwaqqafx il-vjaġġi minn u lejn it-Tramuntana Taljana, passaq li wettqitu l-MFA wara li fis-qarrija kkonfermat aħbar żvelata mir-replay li t-tim tal-futbol ta' Juventus ippropona li jiġi jilgħab il-partita mir-round tal-aħħar 16 ta' Champions League kontra Olympic Lyon propju f'pajjiżna. Madankollu fl-istess qarrija l-MFA insistiet li din il-proposta ġiet skartata. Intant mit-tnejn kull persuna li tidħol f'ċentru tas-saħħa jew fl-emerġenza se jkun qed isirilha screening. Il-pubbliku huwa mfakkar sabiex jekk iħoss sintomi tal-COVID-19 ma jmurx l-isptar jew iċempel it-tabib tal-familja, iżda għandu jċempel fuq il-helpline 111.